Illum ġejna fil-qalba ta' ħaltarxin. Hawnhekk insibu waħda mill-eqdem binjiet li nsibu fil-Gżejjer Maltin. Fil-fatt it-tempji ta' ħaltarxin huma kkunsidrati bħala fost l-iktar bini antik li nsibu fil-Gżejjer tagħna u anke fid-dinja. Hawnhekk il-kumpless tat-tempji li b'kollox huma erba jidher liha fil-bidu tiegħu fil-perjodu jew aħjar fil-fażi tal-bidu tat-tempji. Però mbagħad baqa' jiżviluppa u saħansitra insibu l-aħħar fażi tat-tempji fejn hawn insibu tempju li fih sitt abside, l-unika wieħed fil-Gżejjer Maltin. Tempji ta' ħaltarxin jidher li jafu l-bidu tagħhom għall-ewwel fażi tat-tempji. Biż-żmien imbagħad dawn it-tempji baqgħu jitkabru jiżdiedu sakemm spiċċaw erba' tempji kollha maqudin ma' xulxin. L-ikbar wieħed minnhom għandu sitt abside u jagħmlu uniku fil-Gżejjer Maltin. Però meta tħares lejhom bħala kumpless ta' tempji tinnota li għandhom ċertu somiljanzi ma' tempji oħrajn. Pereżempju il-qata tal-ġebel. Hawnhekk ħafna mill-ġebla speċjalment ta' ġewwa hija magħmula mill-ġebla tal-Franka biex bekk setgħu tiġi ddekorata. U waw it-tempji ta' ħaltarxin huwa wieħed mill-iktar tempji li għadhom dekorati. Fl-intratura prinċipali tat-tempji insibu ż-żewġ toqbiet kif insibu f'tempji oħrajn. Jekk tiftakru meta konna morna nżuru t-tempju ta' Skorba konna għadna li hemmhekk issib ħamsa. Hawnhekk fit-tempju ta' ħaltarxin insibu tnej li huma simili bħal dawk li nsibu pereżempju quddiem it-tempji ta' Ħaġar Qim. L-entratura tal-tempju għalkemm mhijiex dik oriġinali, però xorta turina kif kienet l-entratura ta' dan it-tempju. Malli nidħlu fl-ewwel kamra nsibu kamra li hija dekorata ħafna u fiha nsibu wkoll il-fdal tal-ikbar statwa tal-mara l-ħoxna jew aħjar id-divinità li kienu jaduraw dawn in-nies li sibna fil-Gżejjer Maltin. L-istorja tat-tempji ta' ħaltarxin tidher li għaddiet minn fażijiet differenti. Meta n-nies li bnew it-tempji kważi spiċċaw fix-xejn u warajhom insibu l-perjodu ta' żmien il-bronz, hawnhekk dan it-tempju kien intuża bħala ċimiterju. Fil-fatt għadna naraw it-traċċi tan-nirien fejn kienu jinħarqu l-katavri u jindifnu fih. Il-fatt li hawnhekk kienu qegħdin jitfnu biż-żmien dan it-tempju itatta kollu bil-ħamrija untilfu traċċi tiegħu. Kien fil-bidu tas-seklu l-ieħor meta l-bdiew għafda l-inħawi bdew jirrapurtaw li bdew isibu ġebel kbir fl-eliqi tagħhom. U temm iżammi tal-ħabta tal-1913 beda l-iskavi ta' dan it-tempji. Mill-iskavi li għamel temm iżammi hawnhekk ħarġu eġubijiet kbar, għas-sempliċi raġuni li ħafna mill-iskultura ta' dan it-tempju kienet mirduma taħt l-art għalhekk kienet preservata. U meta bdew l-iskavi, bdew ħirġin dar il-ġmil ta' skultura li għal-fatt li kienu moħbijin taħt l-art irnexxielhom isalvaw sa żmienna. Waħda mill-iktar affarijiet interessanti hija l-fdal tal-istatwa tal-mara l-ħoxna li hija l-ikbar statwa li nstabet f'pajjiżna. Fatt li dan it-tempju kien mirdum taħt l-art, ikkonserva fih ħafna informazzjoni. Meta bdew isiru l-iskavi, l-ewwel livell li kien sab temm iżammijiet kien il-livell ta' żmien il-bronz, meta hawnhekk intuża bħala ċimiterju. Għal żmien il-bronz, il-fuħħar u l-affarijiet li ħarġu minn ħaltarxin huma fost l-iktar importanti li għandna fil-kollezzjoni tal-arkeoloġija Maltija. Meta mbagħad temm iżammijiet niżel iktar l-isfel, beda jsib il-fdalijiet tat-tempju megalitiku li huwa dan. Kif għattilkom kienu jidru fih traċċi ta' nirien li saru fi żmien il-bronz, jiġifieri meta t-tempju ma baqax jintuża. Però it-traċċi tat-tempju kienu tant żbieħ u tant dekorati li jirnexxielhom isalvaw. Fis-snin 50 tas-seklu li ħodet deċiżjoni li l-iskultura kollha oriġinali li kien hawn f'dan it-tempju tiddaħħal fil-mużew biex bekk tiġi konservata. U minn flokat qiegħdu kopji.
u mnalla sarek. Dan narawħ meta nħarsu lejn il-fdalijiet li faqta l-lum ta' riproduzzjonijiet li saru fis-snin 50 ta' seklu ieħor, ninnutaw li ħafna minnhom iddeterjoraw għal kollox imħabba l-elementi. Kieku dakinhar ma ddaħlux l-oriġinali fit-tempju, kieku sal-lum l-oriġinali ntilfu kollha. Għalhekk huwa apprezzat il-fatt u d-deċiżjoni li kienet ittieħdet li l-iskultura koll oriġinali ddaħlet fil-mużew. Qabel nimxu għal-fażi oħra tajjeb ngħidu li dan li qegħdin fih huwa t-tempju ta' 6 abside. L-unika tempju li nsibu f'Malta b'6 abside għax normalment insibuhom bit-tlieta, b'erba' jew b'ħamsa. U dan fuq in-naħata quddiem kienu bnewlu żewġ abside oħra lura ġabuh uniku għall-forma tiegħu fil-Gżejjer Maltin. Dekorazzjonijiet fit-tempji ta' ħaltarxin ma limitawx ruhom biss għall-ispirali li huma fost l-isbaħ li nsibu fit-tempji tagħna. Però hawnhekk insibu wkoll xi ħaġa li hija sabiħa u tajt tista' tgħid hawnhekk biss insibuha fejn insibu l-iskultura tal-annimali. Hawnhekk insibu friżi tal-ġebel fejn fihom naraw numru ta' bejjem mixin wara xulxin, probabbli bejjem li kienu jiġu offruti għas-sagrifiċċju. Barra minn hekk fil-post fadal żewġ ġebliet kbar li għadhom oriġinali u għandhom tinda tipproteġihom għas sempliċi raġuni li fihom għadna naraw barrin imnaqxin. Dawn il-rappreżentazzjonijiet l-arkeologi isostnu li imħabba li l-Gżejjer Maltin kienu limitati mill-annimali ma setawx joffru annimali bħala sagrifiċċju fit-tempju, allura kienu inaqxu l-annimali fid-dekorazzjoni tat-tempju. Xi ħaġa li prattikament baqgħet issir mal-modija ta' żmien f'pajjiżna meta tara t-tinqix tal-graffiti mal-kappelli tagħna. Probabbli kienet xi ħaġa l-istess. Hawnhekk ninsabu fit-tielet tempju li nsibu f'dan il-kumpless. Meta wieħed iħares bid-dettalji il-mod kif inhu mibni dan it-tempju, jinnota li hawnhekk intużat sena kbira fil-bini. Barra minn hekk il-megaliti huma ta' daqs mhux ta' soltu. Fil-fatt hawnhekk naraw il-binja fejn tara megaliti wieqfin bil-kument u oħrajn bil-wisa. Dak jagħti d-dawra tal-kmamar. F'ċertu postijiet tat-tempju wkoll naraw kif seta' kien is-saqaf billi naraw megaliti fl-orizzontali li waħda toħroġ il-barra tisporġi l-barra iktar mill-oħra. Għalhekk bil-mod il-mod jibdew jgħalqu sakemm jiffurmaw speċi ta' kopla. Fis-snin 50 kienu sar proċess sħiħ hawnhekk ta' restawr li għal dak iż-żmien kien restawr li kien xi ħaġa innovattiva. Fil-fatt ħafna mill-partijiet neqsin tat-tempju kienu ġew rikostruwiti fiż-żmien 50 tas-seklu ieħor. Għalkemm illum il-ġurnata mhijiex il-metodu ideali ta' kif seta' jsir restawr, però għal dak iż-żmien uridu napprezzaw li f'dak iż-żmien meta sar dan ir-restawr kienu qed jagħmlu xi ħaġa innovattiva u xi ħaġa li fl-aħħar mill-aħħar kien ħadd tagħmel ġid lit-tempju. Illum il-ġurnata nħarsu lejn affarijiet b'lenti oħra. Però dejjem il-progress mhijiex il-qudiem u hawnhekk bħalissa pereżempju hawn pjanijiet li u beda x-xogħol fil-fatt biex hawnhekk isiru tinet simili ta' dawk li nsibu fuq ħaġar qiem u li mnajdra biex dan it-tempju wkoll ikun protett mill-elementi. L-iktar parti l-ġewwa f'dan il-kumpless hija l-eqdem parti. Hawnhekk insibu traċċi tal-ewwel tempju jew l-ewwel binja li saret f'dan il-ħawi. Biżmien imbagħad kif għadtilkom il-binja komplet tikber u tespandi u tiżdied tempju wara l-ieħor. Is-sabiħ ta' ħaltarxin kif għadtilkom huwa l-fatt li għal mijiet ta' snin kien mirdum taħt il-ħamrija. Allura b'hekk ġie preservat ħafna mill-materjal li tħalla hawnhekk meta t-tempju ġie abbandunat. Illum il-ġurnata l-Mużew tal-Arkeoloġija fil-Belt Valletta huwa sinjur ħafna mill-affarijiet li ħarġu mill-iskavi ta' ħaltarxin.
il-fuħħar, l-istatwetti u ħafna affarijiet oħrajn, għodot u bċejjeċ ta' fuħħar ieħor u anke ġebel, kollu ġej minn dan it-tempju. U għalhekk nistgħu ngħidu li l-Kollezzjoni Nazzjonali tal-Arkeoloġija hija sinjura ħafna minn meta instabu t-tempji ta' ħaltarxin u ħallew dan il-materjal kollu fl-istorja tagħna. Ġewwa ħaltarxin għandna proġett kbir għaddej bħalissa. Huwa parti minn proġett ikbar li għandha Heritage Malta u li l-fondi ġibnihom permezz tal-fondi strutturali tal-2007-2013 li jinkludi fih tliet siti, l-ġkantija, il-katakombi ta' San Pawl, kif ukoll ħaltarxin. Ġewwa ħaltarxin għandna tliet elementi importanti. L-ewwel wieħed kif ikun dejjem huma numru ta' studji li jvarjaw mill-konservazzjoni, l-idroloġija tal-post, il-monitoraġġ tal-ambjent biex jgħinna anke fil-konservazzjoni, għamilna sistemi ġodda li jgħinuna niġbru l-informazzjoni li għandna bżonn. It-tieni element importanti ħafna huwa l-passaġġ. Il-passaġġ ħajnaqqas mill-impatt li jkollu l-viżitatur, ħajnaqqas mill-ħsara li jkollu l-viżitatur kull meta jimxi fuq is-sit. Però barra minn hekk ħsibna wkoll anke fl-esperjenza tal-viżitatur. Jiġifieri l-passaġġ issa ħajkabbar u ħajjibdel kompletament l-esperjenza għax il-passaġġ li qabel kien biss ġewwa t-tempju issa ħajdur anke mal-istruttura kollha tat-tempju, prattikament mal-ħitan ta' barra, u ħajkun elevat biex inti għall-ewwel darba fl-ewwel sit f'Malta ħadkun tista' taraħ anke xi ftit minn fuq. Biex anke tifhem aħjar il-pjan għax ħaltarxin peress li għandek erba' tempi ħdej xuxin mhuwiex pjan sempliċi. It-tielet u l-aħħar element huwa tinda protettiva, tinda bħalma minnha ġewwa ħaġar qiem u l-imnajdra, simili tagħha d-diżin ma jkunx bil-fors l-istess għax ikun apposta, jkun iddiżinjat apposta għall-ambjent li hemm ġewwa ħaltarxin. It-tinda l-valur tagħha huwa inestimabbli minħabba illi ħajjejna biex intawlu l-ħajja tat-tempji għal kemm nistgħu. It-tempji ta' ħaltarxin huma wieħed mill-iktar siti viżitati mill-viżitaturi kollha li jiġu jaraw is-siti ta' Heritage Malta. Dan huwa bir-raġun għax ħaltarxin jinsab propju fiċ-ċentru ta' Malta u mill-ħuq ħafna. Biżejt insemmu li tefa ta' ġebla l-bot minn hawnhekk hemm l-ipoġew ta' ħalsaflini li wkoll huwa wieħed mill-iktar postijiet importanti li għandha Heritage Malta u għalhekk dak li jkun meta jiġi fl-inħawi hawnhekk ta' raħal ġdid u ħaltarxin jista' jara dawn iż-żewġ siti. Mal-modija ta' żmien Heritage Malta għamlet diversi xogħlijiet hawnhekk għadhekk iżżanżnet il-passaġġ minn fejn jgħaddu n-nies biex bekk il-qija tat-tempju ma tiġrilix ħsara bin-numru kbir ta' nies li jidħlu hawnhekk u kif għattilkom hemm ukoll il-proġett li diġà smajtu fuq u tafu kemm dan it-tempju se jkun protett. Jalla fil-futur inkomplu nsibu iktar metodi biex dawn it-tempji u l-fdalijiet tagħhom inkomplu mmexxuhom il-qudiem għall-ġenerazzjonijiet futuri. Fil-Mużew tal-Arkeoloġija hemm żbuħija ta' affarijiet li ħarġu minn hawnhekk u meta bniedem ikun ra dawk jista' jiġi hawnhekk u japprezza s-sit innifsu u l-forma tat-tempji. Aħna ser nifqu hawnhekk b'din il-mixja li għamilna fit-tempji ta' ħaltarxin u nkomplu bil-programm Malta u lil Imma.